L-eks viċi kapu deputat nazzjonalista Beppe Fenech Adami assolutament ma rridx jikkundanna lil sieħbu Jason Azzopardi għal-gideb sfaċċat tiegħu kontra d-deputat laburista Carmelo Abela, kif anke kkonfermat għal iżjed minn darba mill-qrati tagħna. Fil-fatt Abela spiċċa jirbaħ libel fil-konfront ta' Azzopardi wara l-implikah f'gideb mill-aktar serju dwar x'involviment f'wieħed mill-akbar hold-ups li qatt seħħew f'pajjiżna. Il-gideb ta' Azzopardi issa wkoll ġie kkonfermat mill-Qorti tal-Appell. Minkejja dan Beppe Fenech Adami mill-istess fazzjoni tal-estremisti għażel li ma jwiġibx lil ġurnalista ta' news dwar dan u ma jrid jesprimi l-ebda kundanna kontra Azzopardi. Tikkundannaħ imma l-Jason Azzopardi. Tikkundannaħ il-Jason Azzopardi di gidba wara kollox ħarġet mill-qorti. Sa dan it-tant wara li Franco Debono riċentament ikkundannaħ, staqsejna lid-deputat nazzjonalista Justin Xkembri dwar il-fatt li l-eks deputat ta' qabel l-2013 jixtieq sem aktar attiv fil-PN. Xkembri weġibna billi qal li Franco Debono kellu ċans jitfannomina għall-kariga ta' Kap Nazzjonalista. Franco Debono qal li jixtieq sem aktar attiv fil-Partit Nazzjonalista, inti tixtieq li jkollu aktar rwol attiv fil-Partit Nazzjonalista? Franco Debono kellu ċans jitfannomina għal-lider. Debono kien qal li fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx lokal kummenti razzisti kif għamel Xkembri, filwaqt li qalu li ħajkun ċar minn issa li miegħu m'hemmx ċajtu li għandu jkun jaf fejn qiegħed.